Irrid li dan il-pajjiż jibda jħares lejn l-isport minn lenti differenti. Irrid nara aktar għarfien u rikonoxximent għal dak li jista' jagħti l-isport lil bniedem. Is-saħħa fiżika u dik mentali, imma anke nħarsu lejn l-isport bħala opportunità, niċċa ekonomika bħal pereżempju permezz tat-turiżmu sportiv. Dan kien il-messaġġ li għadda l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'laqgħa li kellu mal-laqda ġurnalisti sport fil-Parlament. Bernard Grech faħħar ix-xogħol tal-laqda li ppreżentatlu wkoll diversi proposti li ilha tagħmel, fosthom dik li l-isport jiġi elevat għal livell ta' ministeru, kif ukoll għal opportunitajiet akbar ta' secondment għal persuni li jixtiequ jimirħu fil-kamp sportiv. Anke hawn il-kap tal-Partit Nazzjonalista qabel ma' din il-proposta u qal li dan ikun mezz ta' għajnuna diretta fil-qasam li jista' jiftaħ orizzonti ġodda għal atleti u għal persuni oħrajn li jaħdmu fil-qasam tal-isport, bħal pereżempju il-ġurnalisti. Proposti oħrajn li semma l-President tal-Laqda Sandro Mikallef kienu li jiżdiedu l-finanzi f'dan il-qasam, li jsiru sforzi biex diversi assoċjazzjonijiet sportivi jingħaqdu u li Laqda tingħata sit li kien imwiegħed lilhom u li l-proċess dwaru twaqqaf ħesrem mill-Gvern. Dan is-sit hu maħsub li jkun jiġbor fih mużew ta' memorabilja ta' personalitajiet sportivi Maltin tal-passat u tal-preżent, kif spjegat tajjeb is-Segretarju Ġenerali tal-Laqda Ġurnalisti Sport Lorraine Cunningham. Għal din il-laqgħa il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mill-kelliema tal-Oppożizzjoni Robert Kutajjar u Teris Komodini Kakija, kif ukoll miċ-Chairman tal-Ferra Team Sport Chris Mikallef.